Mhux se naċċetta li niġi meddet li ma jsirx il-proġett ta' riġenerazzjoni ta' Marsaxlokk minħabba nuqqas taqbil mal-Gvern dwar il-ħinijiet tal-Monti. Hekk stqarr is-Sindku ta' Marsaxlokk Horace Gawci waqt konferenza li tal-Kunsill tal-istess lokal. Tul din il-konferenza s-Sindku ħabbar li l-Kunsill se jkun qed jitlob lir-residenti sabiex jivvutaw dwar il-ħinijiet tal-Monti ta' nhar ta' Ħadd. Horace Gawci qal li dwar dan, f'Lulju tal-2015, il-Kunsill għamel stħarriġ fost il-bejja tal-Monti. Tajjeb, ngħidu li l-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk fil-7 ta' Ġunju tal-2015 bat warden fuq il-Monti ta' nhar ta' Ħadd fejn stħarriġ fost il-bejja stess fuq 4 mistoqsijiet. L-istħarriġ kien sab li 82% tal-bejja li jarmaw fuq il-Monti tal-Ħadd f'Marsaxlokk jaqblu li l-ħin tal-Monti jiqsar u l-Monti jiżarma fit-3. Bħalissa il-Monti jiżarma fis-6. Is-Sindku tal-lokal qal li dwar din il-kwestjoni hemm qbil unanimu fost il-membri kollha tal-Kunsill u qal li lan tal-bidla fil-ħinijiet tal-Monti isa biex ix-xatt ta' Marsaxlokk ikun jista' jitgawda minn kulħadd. U spjega wkoll li wara li jżarma l-Monti irid isir it-tindif. Dan ifisser li l-ħin li jkun jista' jitgawda x-xatt nhar ta' Ħadd huwa limitat ħafna. Horace Gawci qal li huwa minnu li Marsaxlokk hu magħruf bħala r-raħal tas-sajjieda, iżda x-xatt ta' Marsaxlokk u t-timbru tar-raħal u għaldaqstant irid isir dak kollu li jista' sabiex jitgawda bl-aqwa mod possibbli. U żied li fil-verità dak li qed jagħmel il-Kunsill ta' Marsaxlokk jorbot eżatt mal-pjan tal-Gvern dwar is-swieq miftuħa. Il-votazzjoni ta' residenti dwar din il-kwistjoni se ssir nhar is-Sibt 12 ta' Jannar u se ssir fil-bini tal-Kunsill Lokali stess, f'dak li ħafna qed iqisu bħala referendum tal-opinjoni pubblika. Il-mistoqsija mistennija tkun taqbel li l-Monti tal-Ħadd iżarma qabel it-3? Il-votazzjoni se ssir fil-preżenza ta' awditur, counting agents, counting supervisors u notar pubbliku. Ir-riżultat imbagħad jiġi ppreżentat lill-Gvern.